Inselmulkom u nilqawkom għal triq tagħna ieħor, triq tagħna minn bajja oħra differenti. Ġara. Għax minn nord terġajna spiċċajna fis-sawt u tinqala sinjuri il-bajja sabiħa sekka qalat l-isbaħ bajja, l-bajja sabiħa kif tista'. Li dak jisimha Pretty Bay. Mela, li tridu tagħmlu intom ibqgħu segwu dan il-video sajjar sal-aħħar xejn tkunu ssiru tafu dwar Birzebbuġa miktar minn hekk tkunu tafu li huma dawk il-bajjiet li għadhom qed jilagħbu u intom tistgħu tażlu li missalvaw. Eżatt. Mela nibdew nitkellmu ftit fuq din il-bajja. Din il-bajja kif qed tarawha illum ma ġietx maħluqa mill-ħalli hekk. Imma kienet biċċa ramla żgħira u l-bqija kienu ħafna ġebel. Kien deċiż li fl-aħħar ta' tmeninijiet jibdew mbagħad ix-xogħlijiet biex il-bajja ssir il-bajja sabiħa u twila kif nafu għallum. Bir-ramel. Beautiful Jiena water. Birzebbuġa bħalissa jospitani bħala resident. Kemm il-darba tkun tista' tiġi għaw tarani inċafċaflu, Nja fil-veduta, ħallina, nkompli għanamla bis-serjetà għallum. Pretty Bay is quite pretty, anka minħabba l-ilma vera kiesaħ, forsi mhux ċarda spostijiet oħra, imma xorta waħda ċara anka ir-ramel u għaw bosta faċilitajiet. Sfortunatament il-majna sa din il-bajja u illi għaw daqsxejn Freeport mhux ħażin illi jagħti il-parti kbira jekk mhux kollha tal-veduta illi kien hawn xi darba f'din li kienu ta' wallaqam ta' il-bajja sabiħa. Pretty Bay jew il-bajja sabiħa, daqshekk sabiħa. Hekk, sabiħa. You like it? Ejja. Inti dadarus tiegħek? Ejja. Kemm ilek tiġi fuq dal-bank miegħu? Inna miż-żawġej. Kemm ilek miegħu? Inti tħaxxala? 46 sena? Tifhem ma tawafux tiegħi. Menu? Anton. Milla sażjieta. Rajt. Dejjem Pretty Bay intom? Iva, kważi. X'toqgħodu tagħmlu? Kemm għandkom żmien? 15. X'toqgħodu tagħmlu ta' 15 fuq il-bank Pretty Bay? Bħalissa fuq il-banka xillum m'għandniex ħabt it-nomu. Eżatt nkun qegħdin nomu. No, mhux kollu fil-bar Imma bażikament. da eżempju instatajn. Skonta. Illum da. Eżatt, Eżatt. għax is-soltu Chill, fil-weekend. chill. Eżatt, eżatt. Isma' dik il-kelma. Xiel. U Pretty Bay. Aha. Daqshekk Pretty. Ija, da, jkun hawn ħafna nies relaxu hekk. Mhix tajba rispost, intom tidu tgħidu mhux bil-forsa waħna nerġgħu noħduha. Ejja. Pretty Bay, daqshekk Pretty. Mela, mhux bil-forsa u intom hu. Nerda, take 3. Isma' Pretty Bay, daqshekk Pretty. Mhux ovvja waħna hu. U l-forma ta' dil-bajja hija pjuttost partikolari għax hija bajja pjuttost unika illi hija mdawra b'restoranti u faċilitajiet illi ma tantx issib f'bajjiet oħra jekk iddur id-dawra sħiħara. U ħanaraw x'inhuma daw il-faċilitajiet. Ħafna familji fil-għaxija jintefgħu hawnhekk ġo dal-anfiteatru jieħdu ġelat, jgħidu kelma u anke aktar minn kelma waħda. Għaw ukoll ground tal-futbol illi das-sajf jidher li huwa qed jintuża mhux ħażin. Hux, Mar, x'qed tagħmlu? X'qed tagħmlu? ħatqata? Ħadna. Mela, kif qegħdin taraw hawnhekk aħna ridna noħolqu opportunitajiet li tfal. Il-beach soccer reġa' qiegħed jiġi organizzat. F'Malta naħseb illi pajjiż bħal Malta huwa it's a must li għandu jkollna dan it-tip ta' sport, speċjalment f'din il-bajja sabiħa ta' Birzebbuġa illi qegħdin norganizzaw 4 attivitajiet differenti, kemm in-National Championship organizzat mill-Malta Beach Soccer, kif ukoll tournament tal-Under 16 tal-bniet, tournament tal-Under 15 għas-subien u anki tournament tal-Under 17 għas-subien illi ħajġu milawba fil-ġimgħat li ġejjin. Thank you, u proseb bħal dejjem għax kull ma tagħmel inti b'xi mod ikun well done, so għajdu. Ħadd ma jturi trab magħna. Nafhemni. Għaw ukoll basketball court u daw it-tnejn jilagħbu. U ħafna
familji fil-għaxija fl-imkien ma' tfal tagħhom jiġu sal-bandli. Nista' tgħid li jieħdu vera pjaċir! Weħilt. Fl-2019 il-President Trust Foundation inaugurat din l-skate park fejn ħafna żgħażagħ ikunu qegħdin hawnhekk jiġru bl-roti, bl-skateboards, bl-scooters. Ovvjament meta tbatti tikka żgħira x-xemx għax ħadu daqsxejn il-ħin. Jien ħa nipprova niċċansja nagħmel waħda. Ejjilni biex nagħmilha, issa naraw. Tasbux li qed nitażżen da parti minn xogħli għaliex għandi bżonn nurikom il-pitch il-ġdid tal-water polo. Fil-fatt fl-2016 dan il-pitch li qegħdin taraw ġie irranġat kollu u llum jista' jitgawda minn tfal u żgħażagħ biex ikomplu jipprattikaw dan l-isport illi tant jagħmel unur lil pajjiżna. U jekk kunu lej Birzebbuġa sikwit se taraw xi waħda bħal daw għaddejja fil-ibħra għaliex hawnhekk hawn il-Birzebbuġa Sailing Club fejn hawn din l-iskola insomma illi tallem lil tfal żgħażagħ kbar. Sakemm żmien please tista' titgħallem? Anka jekk tkun adult tista' tiġi. Adult over 40, all right? Ejwa, wkoll. All right, mela anke jekk bħali over 40 tista' titgħallem is-sailing tajjeb. X'ismek int? Xona Kolina. Xona għaliex għandek Malta kbira? Għaliex senilu ma nirrappreżentaw il-Malta fil-Europeans u issa jisu ġimgħati oħra ħanerġgħu nirrappreżentaw il-Malta f'Ġermanja. Dan? Ħajjitni. Di waħda mill-ikbar bajjiet li qafmorna, Ħratnija. Cheers. U samaħna neħdu birra, intom araw il-bajjiet u tissewx jew tafsu l-link jew anke ħallu kumment u mbagħad nikkuntattjawkom aħna. Cheers. Bajja ta' San Tomas Witteline. Arlapsi, is-Siġġiewi. Ladira tal-Melliħa, Dellimara u l-Inħawi f'Marsa Xlokk. Il-bajja ta' Hondo ir-Rumien il-Qala Għawdex, Ramla l-Ħamra, ix-Xara Għawdex. Ġnejna bej l-Imġar. Dak kien kollox għal dil-ġimgħa, ibqgħu ivvutaw u ibqgħu għafsu like fuq il-Facebook page ta' Infrastructure Malta. Għal ġimgħa d-dieħla xejn tela.